risente al Messiro, dalle venute dallo Spirito Santo. Amen. Il grazie a Tasina Gesù Cristo, le ma batalla, o la da Spirito Santo, tcuma come il cuore. Bdeina o dan ismenta la vento, o ismenta in dima, o asmin li pralissalai tatana titkun, e amone Gesù. O an alcol, na fuxit fisser di night. E amone Gesù, an ennishtiguk, an riduk, għax inti biss tista' ġġieli l-affarijiet bosta. U għalhekk biex nieħdu verament għal dak kollu li sejrin niċċelebraw il-lejla. Hija u nafu naqasiet tagħna milli jgħid jista' jinżel għalkom tejha. Darbu mulinti sejrna biex nqumu bir-raqda tagħna u ħanibqgħu għalienati. Mulej ħnejna. Mulej Alla tiegħi jisu biha b'qalbi kollha, mid-nubieti tajti kollha. Jisu biha mulej għall-ġenna li tlift u għall-infern li baħt. Imma fuq kollox jisu biha xiex li offendejtek li inti kollok tiba u ħnejna. Ħobbok mulejja nħobbok fuq kollox. Llum il-qudiem bil-għajnuna qatza tiegħek ma ninibx qatt u qatt tiżjed. L-ammur fejdarin itneb sta naħra b'dak kollu li tari waqani fit-tlub. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna nubietna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Amen. U diesa li dinnofruha għall-familja Biskopu Filip u Manuel Farrugia. Nitolbu. U għalla li tista' kollox anqal fil-fidi tiegħek ir-rieda li bis-saħħa tal-imejjel tajba joħolġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jisibu miegħu fil-leminija tiegħu u jistħuqlhom jiksbu s-saltna tas-sema. U di talba muwa bi minn Ġesu Kristu sina li huwa Alla li mija kienxu jsalta fil-bkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Noqgħod bnejda. Għarim il-ktib tal-profeta Isaija. Int mulej missierna, ismek il-ferdej tagħna minn dejjem. Għaliex mulej, iġġielna warbu minn triqatek u twebsilna qalbna biex ma nibżawx minnek. Erġa' lura minħabba l-qaddejja tiegħek, it-tribujiet li huma wirdek. Mhux li kont iċ-ċarra tismewiet u tinżel minn hemm u jitteżżu l-muntanji quddiemek. Meta int tagħmel ġubijiet li ma konniex nistennew u sa mill-qedem qatt ma smajna bihom. Widna qatt ma semet, għajn qatt ma rat Alla bħalek, Alla li jħabbrek għal min jittama fih. Int tilqa lil min jagħmel is-sewwa bil-ferħ lil dawk li jiftakru fi triqatek. Ara, int kont madda bħalina u aħna dnibna. Domna fid-dnubna u kont rik omna għal ħafna żmien. Tniġġisna l-kol kemm aħna bħal ċaruta maħmuġa l-aħjar imejjel tagħna. Bħal werqa l-kol dbielna u ħżunietna bħal rieħ ġarrebna. Ħadd ma' hawn li sejjaħ ismek li jitħarrek biex iżommijek għax int ħbejt wiċċek minnha.
urħajtna fidejn ħżonietna. Madan kollu mulej, int missierna, aħna t-tafal, u int il-fuħħari, aħna l-koll emil idejk. Il-kelma tal-mulej. Reġġana għalli konna, għalla tal-eżerċti, itfa fuqna d-dija ta' wiċċek, unkunu salvi, flimkien. Reġġana għalli konna, għalla tal-eżerċti, itfa fuqna d-dija ta' wiċċek, unkunu salvi. Orrajta, Izrael, għati widin, int li qiegħed fuq il-kerubini, iddi, għajja mill-qawwa tiegħek, u għajja ħassalvana, flimkien. Reġġana għalli konna, għalla tal-eżerċti, itfa fuqna d-dija ta' wiċċek, unkunu salvi. Erġejja, Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u għal, u żur il-din id-dilja. Ħoħsib dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li jint kabbart għalik. Flimkien, reġġana għalli konna, Alla tal-eżerċti, itfa fuqna d-dija ta' wiċċek, unkunu salvi. Ħad tkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li nsaħħaħ għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna l-ħajja u aħna nsejħu ismek. Flimkien, reġġana għalli konna, għalli tal-eżerċti, itfa fuqna id-dija ta' wiċċek unkunu salvi. Għalli mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, grazzja u slim mingħand Alla missierna u l-Mulej Ġesu Kristu. Jiena niżeħħajr dejjem mill-Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja li Alla tagħkom. Lilkom fi Kristu Ġesu. Fih intom stanejtu f'kollox. F'kull kelma, f'kull erf, daqskemm ix-xhieda ta' Kristu kienet iwettqa fikom. Għalhekk, minnhom nieqsa mill-ebda dol. Intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa qul jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu bl-aħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla jżonkentu. Minnu kontum sejħin biex titħlu fix-xerka ta' ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-Mulej. Bil-mifqan il-Vanġel. Alleluia, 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 alleluia. Uri lilna mulej, it-tieba tiegħek, u s-salvazzjoni tiegħek għadina. Min Ġesu għalli d-dixibli tiegħu. Kunu għajnejkom miftuħa. Issa, għax ma tafux meta se jasal il-waqt. Iġru bħal meta bniedem ikun sifer u telaq mid-dar. Iħalli kollox f'idejn il-qaddija tiegħu. Kull wieħed fuq xogħlu. U li talbi pjordnalum biex jibqa' jisar. Mela issa, għax ma tafux meta jiġi sid id-dar, jekkux filgħaxija jew nofs il-lejl, jew xin jidden is-serdu, jew inkella ma seb li ma mhux jiġi għala rieda u jsibu mrejtin. U dak li qed ngħid lilkom qed ngħidu għal kulħadd. Isru, il-kelma tal-Mulej. Grazie.
Naħseb il-qofol tal-sentenza tal-Vanġelu tal-lum hija. Żommu għajnejkom miftuħa. Biex inti tara. U tifhem dak li inti qiegħed tara. Tgħid li fadex inti tgħid ħadi batna xi speċjalista tal-għajnejn. Imma ħanneġġiġkom biex għajnejkom tiftuħa u tarfu dak kollu li qed jiġri warajna. Tħares fejn tħares tinduna kemm sottili minn taħt hemm lid tal-ħażen. Tħares li l-familja. Tinduna il-biki, il-separazzjoni. Forsi anke kunċet li għazbis kontu ħolmu 30-40 sena ilu. Raġel ma raġel bitfall. Mara ma mara bitfall. Insomma, mi mek doċ tinkrit. Tmiss fej tmiss u tara. Tinduna tant element ta' ħażen. Fis-saħħa, fil-mediċina, fil-divertiment, fil-pjaċiri, fil-politika. Issemmi fej issemmi. Tinduna tmiss bidejk dan il-ħażen. Imma mhux kulħadd qed jaraħ. Għax faċli nibqgħu fuq l-artifiċjalità dak kollu li jidher minn barra. Issa qed hemm sitwazzjoni li nemmnaj ma rridu qed jamduna għajnejna biex inti ma tarax il-verità. U l-iktar ħaġa li qiegħda tfixkilna hija dej. Qed naraw ħafna l-gris. Qed naraw ħafna mċajbar. U qed naċċettaw. Dak li kun kunniex naċċettaw 20, 30, 50 sena ilu. Illum naċċettaw. It-tifla titlaq, tmur ma' ġuvni, tgħix miegħu. U ħadd ma jkellimha. U naċċettawha. Il-gris aċċetta jnejh. U allura il-verità. M'għandniex qegħdin narfuha. U Ġesù mhux biss jgħidilna iftħu għajnejkom, imma żommu għajnejkom miftuħin, jiġifieri mhix biss li inti qed tara llum, imma trid tagħmel minn kollox biex anke għadha u bidala tibqa' tara kif inti qiegħed tara llum. Fil-Vanġelu Ġesù jgħidilna din il-parabola verament sempliċi bħal bniedem sifer ħalla kollox f'idejn il-qattija. U tal-bib għallu biex jisar. Min huwa tal-bib? Jekk mhux il-Knisja. Li għandha r-responsabilità li mhux biss tiftaħ għajnejha imma li tagħti d-dawlu l-verità lill-oħrajn. U hawnhekk ukoll mill-esperjenza qed nindunaw li kemm il-Knisja ma nsemmi xi ħaġa. L-abbużi tas-saċerdoti semmit fatt wieħed u tibqa' semmi tant affarijiet oħra. U Ġesù tant jixtieq li jkun hemm min qiegħed fil-bib jara kollox jisar biex meta jasal il-waqt jgħidilna. Fil-bidu tal-qudies għedtilkom kemm hija importanti t-talba f'dan iż-żmien tal-Avvent hija mulej Ġesù.
Imma qegħdin inkunu fil-bib nistennewh. Nixtiequh, irriduh. Min se jirjerġa' iġib dak kollu li konna nuqosu 30, 40, 50, mezza sena ilu. Dik il-verità, dik il-sempliċità, dik l-għada, dik l-imamma. U jien għandur lejkom, intom li għedin għawek. U ngħidilkom, intom qegħdin fil-bib. Intom qegħdin tafu. Intom għandkom għajnejkom miftuħin. Somuhom, tatawx qalbhom. Għal Ġesu stess f'dan il-kapitlu, kapitlu 13 ta' San Mark, kemm ikellimna ċar fuq il-momenti tal-persekuzzjoni, fil-momenti tal-tbatija, fil-momenti dawk li jippersegwitawna kunu ħutna, ġenituri tagħna, rabatna. U trid tibqa' żomm sħiħ. Kemm il-darba smajtuli fejn għadtilkom iva. Għaddejjem momenti bżin u diffiċli imma Ġesu qiegħed jagħti grazzi kbar f'dawn il-momenti. U x'in il-grazzja li qed jagħtina? Li għandna bżonn aħna l-koll nibqgħu l-ħarsa tagħna fuqu mod partikolari. Ġesu li miet. Mod partikolari fejn aħna nintaqgħu mal-Missier fil-wiċċ ta' Ġesu. U għandna bżonn insibu dawk il-ftit momenti fil-ħajja tagħna fejn aħna naraw kif inħarsu lejn il-wiċċ tiegħu. fl-Ingilterra. Tifla qiegħda fis-sodda bil-Griżma fl-aħħar momenti ta' ħajjitha. It-tobba għatgħu qalbu professuri wkoll. U din it-tifla kienet taf li ftit il-bogħod minnha kien hemm kaptan tal-Air Force. Fejdan kien qiegħed jippriedka il-grazzji enormi li ħerġin mill-iżgħar ta' Kristu, dak il-iżgħar ta' Torin. U din it-tifla ddu lejn huma u tgħidilha kemm nixtieq li jiena wkoll nara dak il-wiċċ ta' Kristu li qiegħed fil-iżgħar. U għomma ti komunika ma dan il-kaptan u ġib ritratt tal-wiċċ ta' Kristu f'Torin ta' Rosja li dan kien qiegħed jibbriedka u jwassal il-grazzji enormi li ħeżin li ħerġin mill-iżgħar. Kif ġabula ritratt din it-tifla qalbet ħafna. Għall-aħjar. ħafna. U għaddew ftit xhur. U l-lum għaltilha. Imma jien nixtieq immur Torin. Nixtieq immiss mal-iżgħar ta' Ġesu. U ħadwa. U kif poġġew la magħha. L-iskrolla li kien fih il-iżgħar fieqed kompletament. Ħuti, kemm nixtiequ u forsi ħanejta lilkom li aħna jkollna dawk il-momenti fejn jiena nista' nitlob quddiem l-Ewkaristija imma dik jew fil-Knisja
jew fil-kappella. U Ġesu qiegħed jagħtina grazzja partikolari. Għaliex l-ikbar relikwa ara kemm hawn relikwi. L-ikbar relikwa li teżisti hija relikwa tal-iżgħar ta' Kristu. U tagħna din il-grazzja li aħna jekk ikunna immaġni ritratt tal-wiċċ ta' Kristu ta' Torin. U nitolbu quddiemu u nirriflettu mhu speċjali fuq il-passjoni u fuq dak il-wiċċ Ażiż li min jaf kieku titkellem ommu u għamna dak li nhar il-ġimgħa se niċċelebraw il-festa tagħha tal-Immakulata Konċezzjoni min jaf kien tgħidilna kemm kont naturaħ. Imma f'dak il-wiċċ wieħed jara dik it-tbatija. Dawk id-daqqiet tikklodja kompletament għalina. Hu tiegħi naħtfu di l-opportunità li Ġesu qiegħed jagħtina għażmenna. U jekk jirnexxielna li fit-talb tagħna ma jkunx biss talb bil-fom, imma jkun dak il-talb bl-emozzjoni. Nistgħu il-mulej jibda jinebbaħna dak li nkunu sejrin ngħaddu minnu. U jtina l-għajnuna sabiex nkunu preparati għalih. U jekk aħna naħdu din l-opportunità li aħna inqasmu din id-devozzjoni imma trid tkun importanti li aħna qegħdin nitkellmu fuq ir-ritratt veru li hemm f'Torin. U allura konna din devozzjoni li nqasmu din il-grazzja, xi hija grazzja partikolari li Ġesu qed jagħti li jinna f'dan iż-żmien. Ġesu wkoll jagħtik il-grazzja li tkun taf minn xi jsir ngħaddu fid-dinja. U għalhekk jiena llum fl-eluq tal-Quddies lilkom li ġiġi ħafżajnikom biex iġibu dak ir-ritratt. Fil-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija għaliex verament nixtieq li kull meta inti tkun qed titlob quddiem dan ir-ritratt ħatelġa' tidħol fil-preżenza tiegħu. U sejjer nistidinkom biex waqt l-adorazzjoni titilgħu iskom qegħdin titqarbna. U jiena se nagħti bħalma nagħti fit-qarbin. Tistgħu tinżlu war kubtejkom, tistgħu wkoll. U jiena sejjer imbierek war li nkun għamilt talba speċjali biżejt dik il-maġni. Ħalli inti tuħassa u titlob u tibqa' tiftakar b'din il-grazzja li Ġesu qiegħed jagħtina. Araw xi grazzji Ġesu qed jagħtina. Issa toqgħodulix m'iniex qed ngħid allum. Imma qed ngħidilkom qumu min-nas. Ilbsu l-libsa l-bajda, tħallu l-ibda tikmixa. Għarfu li dan huwa żmien ibes tqil imma speċjali. U uniku għandek tħossu kburi li inti lejla qiegħed hawnhekk għal din ċelebrazzjoni li aħna qegħdin nagħmlu. Thank you.
it-talba tiegħi l-inġerzjoni tiegħek, Marija. F'din in-novena ta' konċezzjoni. Ente tolbok. Biex naħtfu di l-opportunità u nagħmlu qabża fit-talb tagħna. Biex kull ma inħarsu lejn immaġni tal-wiċċ ta' Ġesù ibnek il-Aziz aħna neħdlu dik l-emozzjoni biex nibdew indugu minn issa stess dak li jduqu il-mistiċi. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. U xiera, nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u fil-mument tal-iben tal-Lazar bniedem u għamma fostna ninslu. Arkom dejna. Jina nemmen falla wieħed il-missieri jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu jieder u dak li ma jidhirx, f'mun ijwieħ Ġesù Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissem mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-medmin u għall-fidwa tagħna. Arkom dejna. C'è musica male. O al Giuseppe, possetta dallo Spirito Santo, mi mani a vesti. Usar bnida. Musika. Salbu għalina bħata tal-Ponzu Pilatu, mejtu dufnuħ. U fit-tielet jum għamin bene wis kontra l-kotba qazza. U tal-essa moqijiet fuq l-emin tal-Missier. U għandu jeġiġu bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin il-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mlieni li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben. Li huma qiegħ weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben. U li tkellem fuq il-profeti. U fil-Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nisqarmu Marija waħda l-mafra ta' d-nubiet. Nistenna l-qamma mill-ewiet l-ħajja ta' żmieni ġej. Amen. Waqt li ngħaddu għall-offertorju minn irid jista' jagħti d-donazzjoni tiegħu li tmur għall-bżonnijiet ta' ċenaklu. Ġesù, jiena nafta' fik. Thank you.
Jitolbu ħuti sabiħna nis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-għala l-missier u li jista' kollox. Il-qamu li l-offert il-qedin namlulek. Mil-ġit li nti nifsek tajt. U għamel il-qima li natuk bihom fuq l-art. Tħejjina l-frott tal-fidwa li jinti tatina fis-sama. Bi Kristu, sinna. Il-mulej ma'kum. Nerfuq lubna l-fuq. Nizuħaj il-mulej għala tana. Sewa u xeraq tassi u mulej mis-sebqa disa la ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tana li dejjem u kullum kien irradulek ħajr bi Kristu, sinna. U bl-ewwel meġġija tiegħu fis-sura f'ħajra ta' bniedem. Temm il-pjan li ntħejjed minn qabel. U fetħilna t-triq ta' salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi dal-boħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-deher il-premju. Nis qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettonna. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema. Intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawitu l-art li hija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għolja tas-smawiet. Mbirek minn ġej f'isem il-mulej Osanna fl-għoli tas-smawiet. Dista s-sewet mulej. Inti lajn ta' kollu dużija. Għaddis għalek nitolbu b'dom l-offerti. Bil-barka tal-ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex merraj ħibati. Ratil-ħajr. Qasa. Tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu. U kullu wkoll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jiena tagħlejkom. Għalli disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnha l-kol. Għax dan huwa l-kanċi ta' demi tal-patti ġdid li jibgħal dejjem. Id-demi xxerri tagħlikom huwa ħafna għall-maħfra ta' tnubijiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Thank you.
unabru mewtijak, mulej. Nxandru bil-fer għamintijak. Istennewk, sama diġi fil-glorja. U għalek għanu namlu dam tifgira tal-mewt u għamint tazidna ġesu Krist. Nofrulek, mulej, l-ħobs tal-ħajju u l-kanċi ta' salvazzjoni. Nradulek ħaj tal-joġbuk til-qanawn u d-dimek biex natuk. Miċu kontona nitolbu l-Spiritu Santu jaqadna fġisem wieħed li jenna li jenna dużem il-ġisem u t-term ta' Krist. Ftakar mulej fi knisja tijak mxerda mat-tenja kolla. U għettaqaf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Ċisqof Donna Charles, l-Isqof Joseph li jtjenu, mas-saċerdoti u l-Ministri tijak kolla. Ftakar u kol fut mal-li raqdu bitrama ta' għamir, ftakar fil-mejti. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Xejna lina l-kol nitolbuk u għadina wkoll il-wier tal-ħajja tagħna. Flimkien ma' Marija l-Verġni qgħadsa mal-awwamna ma' San Giuseppe l-arros tagħha, mal-qaddisin protetturi kollha tagħna li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mibidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsabuk Ġesu Krist. Ebnek. Bi Krist. Ma Krist, fi Krist. Jiena tal-ilek għalla missili tista kollax. Flimkien ma l-Ispiritu Santu. Kull ġiel u glorja. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. U flimkien nitobu t-talba li għallimna Ġesu stess. It-talba. Tal-ibent tagħna. It-talba. Tal-missiena. Missiena. Li jinti fissma wiet. Jiet għades ismek. Tiġi sant natek. Ikuli tritiet kif fissama. Ekda fl-art. Hobsna ta' kuljum għatina l-lum. Affrinna l-nobietna. Bħalma naffri minnu għati għalina. La teħanix fit-tiġri. Zdeħlisna minn teni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull teni. Għatina fit-tjiba u ninnatijak il-bħadju għizmenna. Bix nkunu xin sadejn mid-dnub u mħajsa minn kull inkwiet, aħna li nistennew u nittamaw. Ilejna u l-miċċina tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu lejt l-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. Tħarris lejn nobietna. Iżda ħarris lejn l-fili tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslimuna għandha li inti trid. Int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-baċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Il-qam ossu il-baċi ta' Ġesu. U mbagħad għandu għal il-oħrajn. Il-ġisem flimkien ma' tem ta' sidna Ġesu Kristu. Kun nisul neset narubna bjo. Raja. Tadeja. Amen. Xaruf talla. Tneħid nubiet ta' dinja. Xena lina. Xaruf talla tneħid nubiet ta' dinja. Xena lina. Xaruf talla tneħid nubiet ta' dinja. Atina l-baċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-marbina. Bil-ġisem u t-tem tijak. Ma tkunx ta' kondanna lija. Iżda fejn qed jgħid tkun għalija ħassin u fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan Ġesu. Dan l-ħaruf tagħna. Dan huwa dak li neħħa n-nobiet tagħna. Fin jaħna mistiedna għal din l-ikla għaddis. U lej ma jistolix toqgħod għadissa ħafdin. Żdied kelma waħda. U lej ma jistolix toħda t-safti, zed kalma wada, ruħed kufad. U lej ma jistolix toħda t-safti, zed kalma wada, ruħed kufad. Ġisa kutab da kruzu għasoni, għalaja, tadeja. Amen. Thank you.
ta' Kristu għattisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu użini, ilma ta' kusta ta' Kristu għasenni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanini smani, il-bjagi tijek għabini, tal-jini għana għifiret mennek, il-ladu għazin ħarisni, fissija ta' mewa tisajjaħli, ġewaħda għanek il-għani, xmalanġlu għadisin tijek, nfaħrek, għal-dijem, ta' dijem. Amen. Dan huma l-attivitajiet li ċenaklu Ġesu, jiena nafdu fik, ikun ieħed l-organizza. Narid li jiet fis-seba ta' filgħaxija fuq salib tal-għolja it-talba ta' Rosario. L-erba nkunu hawnhekk għall-qudiesa tas-sitta u nofs. Il-ħamis nkunu fuq it-television xejk fejn fis-sitta u nofs nagħmlu qudiesa u nagħmlu program immedjatament. Il-ġimgħa il-festa tal-Immakolata Konċezzjoni. Il-Knisja hawnhekk tinfetaħ fid-disa' u nofs fl-10 ikun hawn qudiesa. Fil-11 l-adorazzjoni, fil-12 l-adorazzjoni. Dawn kollha li ppreparaw f'dan ix-xahar din il-mixja li jagħmlu l-konsagrazzjoni ħajkunu qegħdin jitilgħu fuq l-artal u jagħmlu dan il-patt ma' Marija. F'nofsinhar bejn l-ofsinhar u sija, kif smajtuna ngħidu, hija sija partikolari ħafna fis-sena. Fej Ġesu biex ngħidu hekk, hija tilgrazzi kollha f'idej Marija biex f'dik is-sija tkuni qiegħda tqassam għal dawn kollha li jkunu qegħdin fil-Knisja jew f'kappella jitolbu. Aħna nkunu hawnhekk mill-ofsinhar sas-sija fejn nkunu qegħdin nitolbu. Fil-għaxija ċenaklu jkun qed jorganizza it-talba ta' Rosario fuq is-salib tal-għolja fis-seba' ta' fil-għaxija. Is-sibt neġu nkunu hawnhekk għall-qudiesa tas-seba' u nofs u l-ħadd inkunu taxbix kif sejn inkunu għadha għall-qudiesa tas-seba' u kwart. Il-ħadd filgħodu min irid ikun jista' wkoll jismana fuq ir-radio. Għanna bħal fil-seba u għaxin ta' fil-ħodu kunu għedin namlu il-sib u naqsmu il-sibijiet fuq il-Vangelo tal-ħad. Immedjatament għar u d-disa namel moment iżgħar ta' adorazzjoni fejn imbagħad se jerneġa nitlobkom titilgħu tistgħu toqgħodu għar kuplejkom għax ħad kunu fil-preżenza ta' Ġesu bil-ritratt min mandux toqgħodux tinkwetaw inkun hemm għawlu l-organizza l-utumi ewrej għandna xi ritratti ekstra nkunu nistgħu qasmuhomkom biex waqt li jiena qed nagħmel id-dilka taż-żejt il-barka speċjali fuq dan l-immaġni din is-santa intu tkunu mbagħad tistgħu titolbu fuqha meta tmorru id-dar titolbu u tiema nitam. Għamil mulej l-misteri tija jew minn ġabarta. Ikunu ta' ġin talina, għallimna bihom il-ħobbu l-għajjex tas-sema. U li fil-mixja ta' nofos dak kollu li għaddi minn din id-dinja stess, nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem bi Kristu sinna. Il-mulej magħkom. Baxxu rasna, ċifu l-barka tagħna u jberikkom għal lista kollox, il-Missier u l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Morwexu fil-paċe ta' Kristu. Importanti meta titilgħu, iktar ma titilgħu l-qudiem tagħtu spazju lill-oħrajn biex ikunu jistgħu jirtlu. Għalhekk nitlobkom biex dejjem tkunu nidolbu biex noqogħdu dak iċ-nofs ċirku qudiem. Grazzi ħafna.
Minnandu ktar minn waħda tuħu t-xtinkretaw, t-firri prezentaw un kolla. Jistajkum ma namlux ħafna storbi u ċwit min għandu joħroġom bil-kwit. Tajjeb, għalli waqt li namel adorazzjoni. Tajjeb. L-ewwel sejjer namel ftit momenti żgħar, namel it-talba, u mbagħad sejrin titilgħu bħal ma tlajtu għad qalbin. Jina naddi minn qudiemkom unbierek dawk li maġni kollha li intom għadkom. Ħafna jifrixhom li ftit għalli nkun qed nagħmel il-barka fuqhom, ma mhux waħda waħda, kien tiftħuhom li ftit. Ħanadu għall-adorazzjoni. Thank you.
U Ġesu Ewkaristija kun int il-ferħ u l-għena tajt kollha. F'ġieħ il-tar ta' dem li Ġesu xehed fil-passjoni ħadisa tiegħu. Missijna li inti f'ismawiet jitqaddis ismek tiġi sant nagħtek. Ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Birek il-froħ ta' ġuftijak ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kien bidu saw dejjem jibqa' dejjem tagħti. Missierna li inti f'ismawiet jitqaddis ismek tiġi sant nagħtek. Kun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Tina llum frinna nobejna nafru naħti għalik taħniex wid iġġi tal-issa. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kemm tollu ftit is-santi għandna mele talba. Ni talba. Mulej Ġesu inti qed tenna. Tassew, tassew, nejtilkom. Itolbu ta' għalaw, fiċu s-sibu, ħabtu, u jkom miftuħ l-ilkom. Edin nitolbuk, mulej Ġesu. Biex titfa' l-ħarsa tiegħek f'daw il-momenti. Fuq dawn l-immaġni tiegħek. F'dak il-mument li inti qomt mill-mewt. Inti tajtna l-aqwa relikwa fil-liżar ta' Torin. Qed nitolbuk sabiex birek u tqaddes. Dawn is-santi ritratt vera ta' xbija tiegħek li ħallejt tinna f'dan l-iżgħar. U għamel li aħna inħossu u nitqanqlu waqt li nħarsu lejk u nitolbu biex neħdlu fil-passjoni iktar ta' dak kollu li inti għattejt u għamel li permezz ta' dan it-talb li għana kunu għedin namlu inti tdaħħalna f'dik it-triq ta' maħabtek biex aħna nkunu nistgħu narfu dak li nkunu sejrin ngħaddu minnu u tina wkoll il-qawwa sabiex aħna inqasmu. Unxandru din id-devozzjoni qawwija lejn il-wiċċ għattistek u għalhekk nitolbok sabiex tbierek dawn l-immaġni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Waqt li se jrid titilgħu bħalma tlajt waqt qalbin se nagħmel id-dilka taż-żejt fuq l-immaġni. Waqt li aħna nkunu qed nisimgħu nerġgħu mill-bidu it-tedew. Ed omnium patrem tuum,
Yeah.
Yes, Lord, God,
Il grazie con la lete tua funa. Ma su un cialina. Ma la sua. E in amore Gesù. Niente lo vuoi dal flinto metà. Tana mia. E tamele nactar facili. Potane smin difficili. Biex aħna nintqgħu miegħek fil-weġġ tiegħek fil-maħba tiegħek għalina. U għamel li meta nkunu qegħdin nitolbu kuna lesti li noffrulek dak kollu li inti tkun tixtieq minnha. Nafu. Kixxewk dik il-kuruna li inti għandek. Imma fl-istess ħin tfakkarna f'dik il-kuruna li hemm lest għall-kull wieħed waħda minnha. Għal meta niltaqgħu miegħek. Amen. Nitob. U għalla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk nil-qimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tijak. Għek l-nħossu fina bla jeda. Dak li rebħitin għal-fidwa tijak. Int li teħix u s-salta. Għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Alleluia.
Piega l'arma, mazza te. Per la vita, mazzi Dio. Per Gesù, Santissimo, sacramentata. Per l'Espirito Santo, paraclito. Per capire, Maria Santissima. Per le mazza, macolata, concezione. Per la vita, gloriosa, avvissano. Per la Santa Maria, vecchio uomo. Per la San Giuseppe, paro spazzissimo. Per la Galla, Francia, Guardissimo. Farum lei, domsno scuola, aspira e ti ubbidi umana. Gloria al Messier, o delle ben, o delle Spirito Santo. Sade, con Padre, da te. Amen. A un cenis al rar, di chi non temo l'appuntamento, a nis metrit l'attenzione. Mus gente idiot. Ma che mi dispiace? Che mi dispiace? O l'indiema dal nobet teak. Ma c'è anche una parola, quasi mandi che c'è il dubbio da me a 5 minuti, di atmur, a semmi, kul haja li semmi, ent veramente fil alb teak. E ti dispiace? E tu mi dici l'indiema, c'è anche il nobet, inti. Tistmerrom u għatamil l-elmutijak biex ma telġax taqfjom. Minħabba li jinżar minnix għandu miktar minna xar minuti kbikum minġej preparaw tajjeb, preparaw l-ħin tajjeb. L-indiema i-prepara għallim jinta titħol għall-ewel inti mur is-semmi kumet jiddispieċi. Ta' dak kollu li inti tkun għamilt. Jew ma rrejtomx, jew irrejtom ma mhux b'dik l-intima. Min irid jista' jibqa' fil-mument tat-talb u se nitfu din il-bozza. Il-mulej magħkom. Berikkom alla li jista' kollox. Sir u l-Iben l-Ispiritu Santo. Ixtieq li dawk kollha li se jrin iqerru. L-appuntament mhux bil-wif hemmhekk. Kulħadd ikun jaf min imissu tajjeb dak li jkun imissu jkun ġie ġajjed fis-sagrestija jistenna il-mart l-oħrajn jistgħu jkunu hawnhekk. Pawlu ħejdilkom minn intom wara xulxin u inti tkun verament qiegħed titlob quddiem Ġesu u tagħmel dik l-intima. Min irid jibbukja għall-irtir jista' wkoll jidħol ftit għas-sagrestija. Il-mulej magħkom, kberikkom alla jista kollox il-Sir, l-Iben, l-Ispiritu Santu, għamel. Minn għar klim, għaw minn irid jitlob,